Wara li iktar kmieni din is-sena saru riformi fil-Kostituzzjoni ta' Malta biex tbiddel il-metodu tal-ħatra tal-maġistrati u l-imħalfin, il-Kumitat il-ġdid dwar il-ħatriet tal-ġudikatura fassal 10 kriterji li kandidat tal-Bank tal-Ġudikatura għandu jissodisfa. Dawn il-kriterji ġew approvati mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici illi beda l-proċess biex dawn ikunu ippubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern. Biex xi ħadd jinħatar ġudikant irid ikun ilu numru ta' snin jipprattika l-professjoni ta' avukat f'Malta kif stabbilit fil-Kostituzzjoni u fi żmien tal-evalwazzjoni il-persuna jrid ikollu warrant validu. Il-persuna jrid ikollha ħila li tesprimi ruħha bil-lingwa Maltija u bil-lingwa Ingliża u li tikkomunika b'mod ċar. L-integrità, rettezza u onestà fil-ħajja pubblika u privata huma rekwiżiti oħra. Trid tkun persuna barfin tal-liġi, tal-prattika tal-qrati u esperjenza professjonali kif ukoll li turi bżulija, kapaċi taħdem taħt pressjoni ta' xogħol, diligenza, ħila analitika u li tiddeċiedi. Min inħatar ġudikant irid juri l-imparzjalità u indipendenza u ma jkunx involut f'attività kummerċjali jew ta' negozju jew ta' sitwazzjoni finanzjarja li tqanqal dubji dwar il-ħila tal-persuna li twettaq id-dmirijiet ġudizzjarji b'mod xieraq. Persuna trid turi wkoll il-ħila li taħdem f'ambjent ta' ħidma kolleġjali u turi għarfien tal-kodiċi ta' etika għal membri tal-ġudikatura u disponibilità għal żvilupp professjonali u kontinwu. Din hija l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li tfasslu kienu pubblikati kriterji ċari u pubbliċi għall-għażla ta' membri fuq il-Bank tal-Ġudikatura. Il-Kumitat huwa magħmul minn persuni li jgawdu awtonomija sħiħa mill-Gvern tal-ġurnata li huma l-Prim Imħallef, l-Avukat Ġenerali, l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-President tal-Kamra tal-Avukati. B'hekk kompli tkun implementata parti kruċjali tar-riforma fil-qasam tal-ġustizzja.